Anzjan ta' 89 sena jingħata appuntament għal 5 xhur oħra biex ikun jista' jirranġa żball fid-dettalji tal-mediċini li huwa intitolata lihom u li għandu bżonn jieħu. Qariba tiegħu titkellem ma' One News. Għalt li on the 8 February 2012. Għattila x'inhu tada mhux vista ta' sempliċement biex tirranġaw żball li sar fuq kard. Għatta ma biex li għandna nistennew 5 xhur oħra. Raġel ta' 89, il-pinni jridhom kuljum. Ta' dan jilħaq imut sa' 5 xhur oħra, ta' sempliċement biex tirranġaw kartuna. Persuna oħra li natat l-impressjoni li kienu se jibatu għalija malajra l-appuntament qalet lil One News li natat appuntament għal sen oħra. Kitbit li jerġin fuq il-karta u rċivejtu għal 14th ta' wissu ta' 2012, sena wara. Imma jistax il-żom bluġieħu, għax il-medicina tibqa' ħuda sakemm jibgħatha għalik. Allura imma fejn ibla sena sħiħa mediċina għal xejn. Din il-ġimgħa One News xandar l-esperjenzi ta' mara li kellha boċċa f'sidira u li kienet sfurzata tissellef il-flus biex tagħmel operazzjoni fil-privat wara li natat appuntament għal xhur sħaħ wara. Esperjenza ta' mara li natat il-loppju iżda 6 ġimgħat wara saret taf li ma kienet saret ilha l-ebda operazzjoni u ta' nisa tqal li ma kienx hemm post tal-jum fis-sala tal-maternità.